Is-servizzi tas-saħħa f'Malta huma fost l-aqwa fl-Ewropa u Gvern Nazzjonalista ma rridx iħalli lil Għawdex nieqsa minn dan. Kien għalhekk li sar l-investiment fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Għawdex jibqa' fl-attenzjoni tagħna, fl-ogħla livell tal-attenzjoni tagħna biex jingħata is-servizzi kollha li jixraq lill-Gżejjer Għawdin tagħna. Dan kien il-messaġġ li wassal il-Prim Ministru u l-Kap tal-Partit Nazzjonalista Laurent Gonzi f'laqgħa oħra taħt it-tinda f'Għawdex din id-darba x-xewkija fejn il-ġurnalista Media.Link Communications Gabriel Ellul mexxa d-diskussjoni bil-fatti f'idejna. Il-Prim Ministru semma wkoll kif l-Isptar ta' Għawdex se jkun jista' joffri l-kimoterapija f'Għawdex għall-Għawdin stess. In-nurses imħarġin lesti qegħdin ippreparati biex minn hawn ftit ieħor ukoll dan is-servizz ikun jista' jingħata. Dan apparti kliniċi ġodda u kien hawn li l-Prim Ministru semma li n-nefqa fis-saħħa tela tal-460 miljun euro fis-sena. Matul id-diskussjoni, Laurent Gonzi refera wkoll għal qabżiet ta' kwalità li għamel il-Partit Nazzjonalista f'Għawdex, fosthom diversi inizjattivi u proposti. Dwar il-proposti tal-Labor għal Għawdex, il-Prim Ministru semma li dak li jissemma diġà twettaq. Ġi Joseph Muscat f'Għawdex u semma numru ta' affarijiet illi jew aħna diġà ilna li għamilniehom, jew aħna qegħdin nagħmluhom, jew inkella huma parti mill-programm elettorali tagħna għal 5 snin li ġejjin. Pero f'dak il-proposti imkien ma qal li se jkollna Ministru għal Għawdex, imkien ma qala u ħanajdilkom għaliex qed ngħidha di għax l-aħħar darba li fdajnihom segretarju parlamentari tawna f'Għawdex, l-aħħar darba li fdajnilhom il-dil gżira f'idejhom. Il-Prim Ministru semma wkoll kif Muscat għandu ħafna xi wieġeb. Għandek xi twieġeb, Dottor Muscat, fittex wieġeb, Dottor Muscat, għandek ħafna għal xi twieġeb. Dottor Muscat. Matul din id-diskussjoni tkellem ukoll l-opinjonista Salvo Felice Paċ li faħħar is-servizzi tas-saħħa li ngħataw f'Għawdex u tkellmet ukoll l-istudenta Antonella Grima li elenkat diversi proposti li ħareġ bihom il-Partit Nazzjonalista fil-programm elettorali grazzi għal finanzi fis-sod.